Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela inawgura main control room ġdida tal-Istazzjon 1. Dan l-investiment mill-istazzjon tal-Partit Laburista u tal-ola kwalità u mill-istess control room jista' imexxi studios fosthom l-akbar studio li jeżisti f'pajjiżna bi prodott teknoloġiku aħjar u aktar kumdità għal ħaddiema. Iċ-chairperson ta' One, Ruth Mikallef, qalet li dan l-investiment u xhieda ta' dedikazzjoni tal-ħaddiema u biex ikompli jagħti l-aqwa kwalità lit-telespettaturi. Il-ħaddiema ħajkun jistgħu jaħdmu ħafna iktar aħjar minn hawnhekk u nistgħu naħdmu fuq kull ġeneru ta' produzzjoni differenti. Dak kien inizjattiva u xogħol kollu bl-esekuzzjoni kollu tiegħu tal-ħaddiema tagħna u ta' dan nirringrazzjawhom. It-tekniku tal-Istazzjon 1 ġewwa Abela spjega magħna kif taħdem din il-control room il-ġdida. Il-main control room saret One biex tiffaċilita x-xogħol lil ħaddiema ta' One li saret iktar aċċessibbli, saru iktar investiment ta' teknika fejn programm jista' jibda minn hawnhekk, jispiċċa u joħroġ mill-ewwel, jiġifieri jkun pakkett sħiħ ta' produzzjoni. Preżenti għal din iċ-ċeremonja kien hemm it-tmexxija tal-istazzjon flimkien mal-ħaddiema ta' One u anke it-tmexxija tal-Partit Laburista.